Imkien. Nixtieq insellem il-familja kollha River of Love, Malta u Għawdex. Insellem, I want to greet and send my regards to all our extended family, many from Nigeria, many from Uganda, many from Pakistan, South Africa, from Philippines, from India, from Switzerland, from England, from United States of America. We greet you today. This is our last official service of 2020 as we are ready to leave in a few more minutes the 2020 and about to welcome the new year 2021. Ftit momenti oħra dal-waqt nilqgħu sena ġdida, and I want to encourage everyone who is following with us that you pray and you fast. I want to especially tell this to our brothers and sisters and partners and those who follow this ministry from all over the world as well in Australia. I know several follow us from Australia as well. Join us as we spend 21 days of prayer, fasting, and having and receiving communion for 21 consecutive days, starting from the 8th of January. 8 is a new beginnings number, and for 21 days we will be meeting, gathering here in our church home, as well in our homes, on our Facebook groups and messenger groups. We will be meeting for prayers and gatherings, and we will be receiving communion and praying for our nation, praying for the nations of the world. Tonight also, at midnight, our time, we will be spending the first hour of this year prayer and intercession. Għall-ewwel sija ta' din is-sena ġdida d-dieħla ħankunu qegħdin hawnhekk u aħwa oħrajn jiġġojnjawna madwar Malta u Għawdex, speċjalment familji ta' River of Love. Ħankunu fuq il-grupp tagħna River of Love Christian Fellowship, il-grupp tal-Fellowship. Dan hija l-paġna bħal ħafna minnkom li tissegwuna fuq Facebook qed tissegwuna fuq il-paġna. U wara nofs il-lejl, wara din il-messaġġ ħadkunu tistgħu issegwuna fuq il-grupp li huwa tal-Komunità River of Love Christian Fellowship. Għalhekk inħeġġeġkom biex intom tkomplu tibqgħu magħna. Ħammorru fi ktieb tal-Lut. Today I want to talk about Thanksgiving. This is our end of the year Thanksgiving service. Dan huwa s-service tagħna tal-aħħar tas-sena ta' ringrazzjament il-mulej. Plus, we are going to receive and share communion with each other. You may do it in your own home, in your own luxury, and in your own comfort. Hebrews chapter 12. Hebrews 12. Hallelujah. Lut. Lut kapitlu 13, skużawni, kapitlu 13. Hebrews 13. Ejjew mela b'Ġesu nofru f'kull ħin lill-Alla sagrifiċċji ta' tifħir, jiġifieri il-kelma ta' xuftejna li tistqarr ismu. B'Ġesu mela ejjew nofru f'kull ħin lill-Alla sagrifiċċju ta' tifħir, jiġifieri il-kelma ta' xuftejna li tistqarr ismu. Ħanaqra ħilkom bl-Ingliż ukoll. I'm going to read it in English. Sometimes in English sounds better, easier understood. Therefore, by him, by Christ, let us continually offer the sacrifice of praise to God, that is, the fruit of our lips, giving thanks to his name. Jekk intom tinnotaw hemm il-kelma kontinwament. Hemm il-kelma kontinwament. If you notice, there is the word continuously.
Morru fi ktib tal-ewwel Pietru kapitlu 2. L-ewwel Pietru 2. L-ewwel Pietru 2. Min vers 9. Imma intom, I'm reading from 1 Peter 2 verse 9. Imma intom ġens maħtur, saċerdozju rjal, nazzjon qaddis, poplu li Alla kiseb għalih, poplu li Alla kiseb għalih, biex inxandru t-tifħir ta' dak li sejħilkom mid-dlama dawl tiegħu tal-aġeb. Intom li darba ma kontux poplu, issa sirtu l-poplu ta' Alla. Intom li darba ma kontux issibu ħnina, issa sibtu l-ħnina tiegħu. Ħuti eżis, nitlobkom biex bħala barranin u orba tiċċaħdu mix-xewqat tal-ġisem li jitqabdu kontra ruħ. Ħanerġa' naqralkom skrittura li forsi ħafna minnkom ma nafx kienu tajtux. Aħna nazzjon qaddis, poplu qaddis. Poplu mhux maħtur biss min Alla, imma maħturin għal Alla. Jiġifieri meta Alla salvak, ma salvakx biss għalik, salvak għalih. Amen. U għalli ma raġun, Alla x'għandu bżonn? Alla x'għandu bżonn? X'nista' ntih li Alla m'għandux? Li Alla jixtieq minnek u minni li jiena ngħix ħajja ta' tifħir u ringrazzjament. Infatti, fit-Testament il-qadim meta nisimgħu il-poplu meta Alla ħareġ il-poplu tiegħu mill-Eġittu, ħafna minnkom ġieli qrajtu dak il-passaġġ, minnkom ma qrajtuhiex fejn l-iskrittura fejn Alla ħareġ il-poplu tiegħu mill-Eġittu. Kemm minnkom ma qrajtuhiex? Jekk ma qrajtuhiex, morru qrawha. Eżodu minn vers kapitlu 14 u għaraw jiskom 10 kapitli. Wara li ħarġhom il-mulej, kien hemm xi wħud minnhom eridhom wara li ħarġhom. Ħellishom u mbagħad eridhom. Taf għaliex eridhom? Għax kienu ingrati, bla gratitudni, kienu igergru. Min flok apprezzaw xamel il-mulej, gergru. Amen. Jina u inti l-lum imsejħin biex nkunu poplu tal-Alla u s-sejħa tagħna hija to be people of thanks. Poplu li nġibu ringrazzjament. Bil-ħajja tiegħi u bil-klim ta' fommi, bħalma tgħid fil-Lut kapitlu 13 vers 15, jien għandi kontinwament noffri ringrazzjament. Jekk hemm poplu li jgerger, m'għandu qatt ikun il-Kristjan. Jekk hemm popli li jgergru, qatt m'għandek issib fosthom Kristjani li jgergru. Il-persuna li tgerger, il-persuna hija nesiet x'għamel magħha l-mulej. U xamel u jispiċċa jkun assorbit fih innifsu. Self-absorbed. Meta ninsew xamel ma l-mulej, nibdew naħsbu li aħna iċ-ċentru tal-univers, mhux Alla. U minflok ngħixu ħajja ta' ringrazzjament, nibdew naraw x'nrid, x'mandi x'għad, x'irid nakkwista. U dawk l-affarijiet, mhux għax Alla ma jixtieqx jagħtik ix-xewqa ta' qalbek, għax Alla jtihomlok. Imma ħafna fid-drabi l-esperjenza tiegħi kienet hija din. Li iktar ma nirringrazzjah, iktar itini dak li qabel ma nitolbulu, jagħtihu li qabel ma jitlobulu. Ġieli tajtuh di? Jekk inti tidħol fil-preżenza tal-Alla, meta ngħidu l-kelma tidħol fil-preżenza tal-Alla, toħdux letteralment għax aħna kontinwament fil-preżenza tal-Alla. Meta nagħmlu l-switch u isni mulejjina s-saqwer tijak, tidħol qatt
fil-preżenza tal-Alla tgerger. U nista' nassigurak, ma tidħolx fil-preżenza tal-Alla tgerger. Imma ibda ringrazzja lil Mulej, ibda ringrazzjah tal-ġurnata, ibda ringrazzja lil Mulej x'għamel miegħek u tara kif il-preżenza tal-Alla taqa' fuqek. Għalhekk il-Bibja tgħidlek Alla jgħammar fis-Salmi 21 jekk min se żball jew 22. Fis-Salmi jgħidlek Alla jgħammar jgħix jabita fit-tifħir tal-poplu tiegħu. You know what that tells me? If you want to find where God lives, that's where he lives. In the praises of his people. Hemmhekk jgħix Alla. Jekk inti persuna grata u tirringrazzja Alla, Alla jgħammar miegħek kontinwament u l-preżenza tal-Alla tiġri miegħek. It hovers over you. Be a grateful person. Infatti, għandi żewġ sayings unħobb nara ngħid jiena bl-Ingliż. If you want your tank full, be thankful. If you want your tank full, be thankful. And if you want to be great, be grateful. If you want to be great, be grateful. Infatti, ħafna meta aħna nħarsu lej David fis-Salmi, ħafna min-nies fil-bidu tal-Kristjaneżmu kienu pereżempju nismagħhom jitkellmu jew ġieli smajt min jgħid imma għaliex Alla ħabbu daqshekk il-David. Pereżempju, għaliex David l-iktar li jissemma f'Iżrael meta kien hemm rejiet aqwa minn David. Tafu li kien hemm rejiet aqwa minn David? Tafu li kien hemm rejiet aqwa minn David? Taf li l-Bibja tgħid li pereżempju Ġosija kien l-iktar daqre ġust u ma kienx iktar rejiet iktar ġusti minnu li jogħġbu lil Mulej? Ġosija. Kontu tafu għadi? Kemm minnkom ma kontux tafu għadi li ma. Taf li l-Bibja tgħid li Ġosija li jiena t-tifel tiegħi msemmija lih, Ġosija, huwa l-iktar re li joġob il-Alla. U wettaq dak kollu li Alla taħ biex jagħmel. Fuq hekk ma għaliex fuq David. Xi ħaġa interessanti imma David taf x'kellu? Kien bniedem ta' ringrazzjament ta' tifħir, inkollu jfaħħar l-Alla. Bniedem li jfaħħar kontinwament l-Alla. U l-lejla f'dan is-service għalkemm mhux ħaġa tal-lejla biss ta' l-Amerika għandhom it-Thanksgiving Day. Għadhom kemm għaddew għax ara ilu. Sewwa, imma Thanksgiving is not just a holiday. Thanksgiving is a lifestyle for you and for me. Ħajja ta' ringrazzjament mhix xi holiday. Sabiħa ta' holiday, xejn niftakru f'dak il-holiday għalmenu fil-ħajja busy tal-lum nif u mument ġurnata u miskin jaħilha d-dundjan. Sewwa? Avolja u ħafna tisiru vegetarians. Sakemm tagħmlu għallek il-biss ma jimpurtax, jekk tagħmluha mill-lat spiritwali mbagħad tispiċċa ara perikoluża. Imma il-ġurnata ta' ringrazzjament m'għandix tkun biss l-24 ta' Novembru jew l-aħħar tas-sena, għandha tkun kuljum. U jekk inti tidħol fil-preżenza tal-Alla kuljum, taf x'għamel? Ibda ringrazzja lill-Alla. Kontinwament. Sallum aħna ħanitqarbnu. Wara nitqarbnu ħajkonna nies li għatu xieda, testimonjanza ta' nies li fiqu f'din is-sena. Nies għaw minnkom li qabditkom il-COVID. Grazzi Ġesu, fiqtu. Dik testimonjanza ħawata. Ħdej l-eluf li mietu madwar id-dinja. Dik hija testimonjanza li għadek ħajinti da. Da għadix for granted. Tgħid li hemm oħrajn tal baqgħu ħajjin, mela bħalek għandhom jirringrazzjaw l-Alla, dik testimonjanza oħra. Amen. Intom kollha tafu l-istorja. Anke qad ma qrajtu għall-Bibja, tiftakru tal-10 mġedmin? Ġesu fejjaq kemm il-wieħed minnhom? Kollha fejjaqhom. Imma wieħed biss ġie l-aħħar tas-sena u jirringrazzja. Wieħed biss ġie lura jirringrazzja lil Mulej. U Ġesu x'qallu? U le m'għandekx għalfejn. No, don't mention it. Qallu Ġesu. Qallu fejn huma d-disa l-oħra? Xejdinna dik fuq il-Mulej.
li Alla jridek li inti tirringrazzjah. Fejn huma d-disa l-oħra? Inti li fiqt mill-COVID. Tgħid li pastor fiqt mill-COVID jiena. U f'Malta fiqu xi 1000 mill-COVID. Fejn huma d-99 l-oħra? Jalla qegħdin x'imkien ieħor jirringrazzaw il-Alla. Imminti jekk fiqt mill-COVID u bajt ħaj. Illum irringrazzja li bulejati xieda jiena ġej kelli l-virus u mal-virus ma rnexxilux joqtolni għax Alla żamni ħaj. Halleluja. Amen. Grazzi Ġesu. Jew kelli xi marda oħra, jew kelli xi virus ieħor, jew kelli xi accident stajt mit. Imma bqajt ħaj. Dik xieda ħwada, dik testimonjanza. Don't ever call small what God does in your life. Għattejtu hija di ħaġa sajra, ma li xi ħaġa jekk għamla Alla fik mhix sajra, hija xi ħaġa kbira. L-għamel Alla. Tax ifisser li Alla tal-univers, inti ġbittu l-attenzjoni u ħadem fik. Immaġina Alla tal-univers li jżomm il-pjaneti u galassi kollha f'idejha u inti ġbittu l-attenzjoni u xi ħaġa fik ħalla, dik xi ħaġa kbira, ta? Amen. Halleluja. U għalhekk illum meta nitqarbnu ħafna mill-Kristjani jinsew li tqarbin hija ċelebrazzjoni ta' ringrazzjament. Amen. Mela fil-21 ġurnata li deħlin ta' sawm talb u 21 ġurnata ringrazzjament. Titqarbnu u nirringrazzjaw l-Alla. Halleluja. Amen. Grazzi mulej. Aħna li aħna nejxu f'din il-ġenerazzjoni fejn naraw id-diżastri qed isiru madwarna madwar id-dinja, diżastri morali, diżastri politika, diżastri fis-saħħa, diżastri fil-finanzi, diżastri fit-tmexxija politika u governativa ta' ħafna pajjiżi, diżastri. Aħna għad naraw dawn l-affarijiet qudiemna u Alla jekk lilna jarana poplu li aħna kapaċi nirringrazzjawh, għavolja meta naraw il-farun warajna u l-Baħar l-Aħmar qudiemna, imma fl-istess ħin xorta waħda aħna nirringrazzjawh għala jgħidlek jiena niftaħ il-baħar qudiemek u narra il-farun tiegħek fil-Baħar l-Aħmar. Halleluja. Amen. Imma rridu nkunu dik il-poplu mimlin fidi, nħarsu lej il-mulej u niftakar li l-mulej bħalma jħobb ngħid, inħobb ngħidha di u nfakkar li l-nifsi. Taf li inti meta nipritka jiena nipritka lija biex inkoraġġi li l-nifsi. Halleluja. Meta niftakar bħalma qal David, għal il-mulej Alla li kien miegħi u ħalisni minn taħt l-iljun, Alla li kien miegħi u ħalisni minn taħt ħalq u fom il-ors, ekku Alla miegħi u ħalisni minn dan il-ġgant ukoll. U aħna diħlin fi żminijiet fejn hawn ġganti jiffaċċjawna. Inġustizzja, korruzzjoni, perverżjoni, mart, viruses, teżżiżiet tal-art madwarna. X'ħan għamlu? Aħna suppost il-melħ tal-art. Aħna suppost id-dawl fid-dlam. Amen. Halleluja. Morru fl-ewwel Korintin. Thank you, Jesus. Ejx ħajja ta' ringrazzjament. Jekk inti xi darba ikollok il-grazzja li tmut f'sodda imdawwar ma' nies li tħobb u jħobbuk. Taf kif tmut? Ringrazzja lil-Alla. Ringrazzja. L-aħħar nifs ħudu irringrazzja lill-mulej. Irringrazzja l-mulej. Ara ma tmurx tmut gerger. Amen. L-ewwel Korintin kapitlu 11. Għanna xiex ħafna nirringrazzjaw il-mulej. Elibna ħafna challenges. Għaddejna minn ħafna sfidi. Din sena oħra li blajnu Alla ħanaraw affarijiet kbar ukoll.
Nemmen li ħanaraw ukoll moviment ikbar tal-Ispiritu Santu. Nemmen li ħanaraw bost iktar nies jiduru lejn Kristu. Nemmen li ħanaraw iktar nies jitamdu kull xahar. Nemmen li ħanaraw iktar mirakli jseħħu. Nemmen li anke jekk nies li jimirdu jifiqu fil-preżenza tal-mulej. Nemmen li jiena u inti nimxu f'postijiet li l-ebda pasta, l-ebda marda u l-ebda virus ma jmissni u ma jirnexxa kontra tiegħi. F'isem Ġesu Kristu. Nemmen daw l-affarijiet. Amen. U jekk xi ħaġa tiġi kontra tiegħi imma ma tirnexxix. Amen. Jekk marda tiġi kontra tiegħek imma ma tirnexxix ma toqtlokx. Ma tkunx marda li twaslek għall-mewt, imma tkun marda li għalkemm ix-xitan ġabilek il-mulejda wara għall-glorja tal-isem qaddis tiegħu. Amen. Halleluja. Grazzi mulej. Thank you Jesus. Fl-ewwel Korintin kapitlu 11 min vers 23. Kun infaħħar ismek mulej. Kull meta nitqarbnu, tqarbina tgħid tirrakkonta l-Vanġelu. Li kieku ma ġara, li kieku lilek il-mulej qatt ma fejqek mill-ebda marda. Taf li hawn knejjes li ma jisimgħux fuq il-fejqan. Jiena fil-bidu meta fil-Kristjaneżmu meta kont imur knisja partikolari, knisja Kristjana ma jagħmlux fid-doni u l-fejqan u l-mirakli. Qatt ma kont nismagħhom jgħidu ringrazzjament il-mulej fejaq xi ħadd. Għax kienu jagħmlu lil fejqan mhux għallum. Ma kienu jirringrazzaw il-Alla ħafna minnhom. Grazzi mulej li salvajtni. Grazzi mulej li ħlistni min-nar tal-invern. Grazzi mulej li li jismi ġie miktub fi ktieb tal-ħajja. Mela ma nirringrazzjahx il-mulej fejjaqni. Però hemm affarijiet li xorta waħda inta għandek għal xiex tirringrazzjah. Jekk inti jismek miktub fi ktieb tal-ħajja, il-fatt li inti qatt minn ħadd intilef. Ovvjament, tibqa' fidil sal-aħħar. Għax skrittura tgħidha dik. U min jibqa' fidel sal-aħħar. Mattew kapitlu 24, kapitlu sħiħ jitkellem fuq Ġesu. Alla tibżax, mhux ħajta qalbu minnek u ma jfissirx li għax inti żbaljajt Alla ħajarmik. Imma anke f'din is-sena ġdida kisser il-vizzijiet ħżiena. Ejja sum u itlob. Ibbaża fuq xtejt il-kelma tal-Alla fuq minn inti. Iddikjara kuljum dak li Alla jgħid li jint. Iddikjara kuljum dak li Alla jgħid li jint kapaċi. Iddikjara kuljum fuq ħajtek. Għaliex, x'meta inti tiddikjara xi tgħid Alla, taf xi tagħmel qed tirrelease l-patt fuq ħajtek ta. Il-kelma hija l-patt ta. You are releasing God's covenant over your life. That's what you're doing. Amen. Aħna, we claim the new covenant, the promises of the new covenant. Amen. Allora kull darba li inti tikkleim jom, tiddikjarhom fuq ħajtek, inti tirreleasja l-qawwa tal-patt li Alla għamel għalik ma' ibnu Ġesu Kristu fuq ħajtek. Amen. U ovvjament tħallihom xibqa' kliem biss imma tgħixhom. Ukoll. Vers 23, grazzi Ġesu, l-ewwel Korintin. Jiena rċivejt minn il-mulej talim li għaddejt lilkom. Jiġifieri l-mulej Ġesu fil-lejl li fih kien ittradut ħal-ħobs u wara li ratt il-ħajr qasmu u qal: Dan hu ġismi li jingħata għalikom. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Halleluja, glorja l-mulej. Glorja lilek Ġesu. Mela meta kielu, meta naqdu fl-imkien, il-mulej ħal ħobs. Il-mazzot. Għal xawd minnkom li qatt ma smajtuni ngħidha di, il-ħobża li tirrepreżenta l-Ġesu, Ġesu jgħid jiena l-ħobs tal-ħajja, minnaħa waħda hija maħruqa, jekk tinnotaw, minnaħa waħda hija maħruqa, minnaħa waħda jisa naqranija. Din il-ħobża tirrepreżenta l-Kristu bit-toqob ukoll hija kollha mtaqbara. Mtaqba? Ġesu li ġie mtaqqab għalina fejn hu maħruq
għax jirrepreżenta fejn il-korla tal-Alla niżlet fuq Ġesu, in-nar tal-Alla. Amen. U Ġesu qal, dan hu ġismi li ngħata likom, għamlu dan tifkira tiegħi. U Ġesu qasmu. U s-sinifikat fija din kien din. Li bħal ma taraw din il-ħobża tinqasam, hekk jien ħan inqasam għalikom fuq is-salib. U biex permezz tal-ġrieħi li ħanġor fuq ġismi, il-ġrieħi tiegħi fejqulkom il-ġisem tagħkom. Il-ġisem tiegħi li ħajġarrab u ħajnkisser għalik, ħajfejjaqlek il-mart f'ġismek. U hekk ukoll għamel Ġesu bil-kalċi wara li kielu qal. Dan il-kalċi huwa l-patt il-ġdid f'demmi. Għamlu dan kull meta tixorbu b'tifkira tiegħi. U kull meta tiklu dan il-ħobs u tixorbu dan il-kalċi, intom qed ixxandru l-mewt tal-mulej sa ma jiġġi. Il-kelma fejn aħna naraw l-iskrittura ġiliet tilkom di, fejn Ġesu jgħid u wara rat il-ħajr, dik il-kelma rat il-ħajr, jon kella ringrazzjament, hija l-kelma minn fejn ġibu l-kelma Ewkaristija. Evkaristo bil-Grik, jew Ewkaristo, jew Evkaristo, jiddependi bli maċċent tgħidha. Imma tfisser ringrazzjament. Kull meta kienet tiġi xi ħaġa interessanti, il-barka, meta aħna ngħidu l-barka, il-kelma barka tfisser li tgħid xi ħaġa pożittiva fuq. To say something positive about. Allura meta intom anke fit-Testament il-Qadim, meta kienu jgħidu l-barka, they speak life, they speak a blessing. Fit-Testament il-ġdid meta Ġesu qal il-barka, jiġifieri kif birku l-ħobs, pastor? Billi ta' ringrazzjament. Il-Lut kellhom talba partikolari li jgħiduha fil-Passover. Grazzi o Alla tal-univers, inti li tipprovdinna bejgħu ieħor qed ngħidilkom, inti li tipprovdinna l-ikel biex niklu x-xorb biex nixorbu, inti li tipprovdi dak kollu li għandna bżonn. Grazzi ta' dan l-ikel, grazzi ta' dan il-ħobs qed tipprovdinna. Jgħidu xi ħaġa along that line. X'qed jgħidu il-Lut? Qed jirringrazzjaw l-Alla li Alla tom il-ħsat tal-qamħ li għandhom il-ħobs, jistgħu jieħdu l-ħobs minnu. Illum, number 1 qarbin l-Ewkaristija, l-Mejda tal-Mulej, hija għal kull membru fil-Knisja. Mhux jiġifieri membru ta' River of Love, ġifieri kull membru ta' ġisem ta' Kristu. Jekk inti ta' Kristu, jekk inti Kristu huwa parti minn ħajtek, mhux parti ġifieri xi biċċa kulħadd fil-għodu ta' biss, għednerkom ġifieri huwa Ġesu huwa iċ-ċentru ta' ħajtek, li inti għamiltu s-sejt u s-salvatur ta' ħajtek, illum inti mistieden għall-ikla tal-Mulej. Alla jestiednek. U l-Mulej ukoll jgħid lill-Knisja tiegħu biex jarbel lilu nifsu qabel ma jersaq qarbin. Jekk għandek nuqqas ta' maħfra aħfer, jekk għandek ħejra kisser, jekk hemm xi dnub li għadu qed jaħkmek kistru minn fuq ħajtek jitlob il-Mulej maħfra. Biex jekk hemm xi ħaġa f'ħajtek li qed iżommok u tbedek, Alla les li jaħfillek jaħslek u inti tkun lest u inti bil-dak li tkun għamilt bil-qawwa ta' Kristu fik, inti tkun ġejt mamul denju biex tieħu sem. Għalhekk il-Mulej jgħidilna fl-ewwel Korintin fejn qrajna li għandna narblu lil nfusna sew. Għaliex meta aħna qed nieħdu sem il-Mejda tal-Mulej, għal Alla hija xi ħaġa qaddisa ħafna. Hija xi ħaġa serja. Amen. Mhux jekk għandek id-dnub, ma jgħidlekx jekk għandek id-dnub titqarbenx, għallek itqarben imma qabel ma titqarben jekk hemm xi ħaġa f'ħajtek irranġa. Sewwa, allura jekk jiena pereżempju għandu kontra Ġanni u Ġanni mhux qiegħataw kif nista' nirranġa jiena qabel ma mmur nitqarben. L-ebda f'qalbek ibdajt jiena nirranġa minn mulej naħfillu mbir kwissa stess. L-ewwel opportunità li kelli
li jiena ħan intaqa' ma' Ġanni jew Konċetta ngħidilha skużani aħfilli fejn weġġajtek leave it there. That's it. U irranġa l-affarijiet, irrikonċilja. U l-mulej tibżax jaf kif jibġibhom l-affarijiet sewwa. Amen. Illum, jekk inti qed hawnhekk għall-ewwel darba, ma nafx hekk hawn xi kuntu minnkom ġodda, kollha minnhom mistednin għax Ġesu wkoll f'Luqa kapitlu 14 jgħid li l-missier bagħat il-qaddejja biex iġibu n-nies ta' barra. Morru ġibuhom il-prostituti. Ma nafx hekk hawnx prostituti l-lejla. Morru ġibu l-ħalalin. Ma nafx hekk hawnx ħalalin l-lejla. Morru ġibu l-giddiba. Ma nafx il-giddiba. Morru ġibu l-midinbi pratikament. Kollha. Ġibuhom ħalli d-dar tiegħek tkun mimlija jgħid il-mulej. Imma l-fatt li inti ġejt mistieden u taċċetta l-istedina, inti mbagħad tiġi kwalifikat. Għax ħafna huma l-imsejħin imma ftit huma l-mażulin. ħafna ġew imsejħa imma ftit aċċettaw. Il-dawk li aċċettaw Alla samilhom parti mill-familja tiegħu. Jekk inti qed hawn u dak qatt ma aċċettajt il-Kristu bħala s-Sit u Salvatur tiegħek, sewwa u inti għadek qatt ma tluiva mulej għamel minni dak li trid inti llum tista' tagħmel din l-għażla. Jekk inti fuq il-YouTube, jekk inti fuq il-Facebook, illum inti tista' tagħmel din l-istqarrija tal-fidi u deċiżjoni, mhux stqarrija tal-pappagall, deċiżjoni minn qalbek li inti ħatimxi ma' Ġesu, ħatimxi ma' Kristu, ħatibda tgħix għal Kristu, mhux bis-saħħa tiegħek, imma Kristu jammar fik issa jagħtik il-grazzja u s-saħħa biex inti tkun tista' tgħix għalih. Kull ma jrid huwa dik l-istess ħajsir minni skont kemmtek bħalma qalet Sidna Ġesu Kristu Marija. Amen. Jekk inti llum qiegħed hawnhekk u tixtieq tagħti ħajtek il-Kristu għall-ewwel darba li jdejk, hawn xi ħadd illum għall-ewwel darba jixtieq tagħti ħajtek il-Kristu. Anyone here for the first time you want to give your life to Christ, make him your Lord and your Savior. Hawn xi ħadd għall-ewwel darba tixtieq tagħti ħajtek il-Kristu għal jdejk. If you're here on YouTube or Facebook, jekk inti tixtieq tagħti ħajtek il-Kristu llum tisma' dal-messaġġ u l-mulej għanqlek, l-Ispiritu Santu qed għanqlek biex tagħti ħajtek lilu, lest Ġesu qed isejjaħlek, mhux biss biex temmen bih fih, imma biex timxi warajh. Ejdi talba warajja, iddu Mr. Qaddis. Jiena niġi għandek, nilqa l-istedina tiegħek u nitolbok kun inti s-sit tiegħi, kun inti l-mulej tiegħi. Jiena midneb mulej. Għandi bżonnok fil-ħajja tiegħi. Illum naraf li mingħajrek jien mitluf. Salvani Ġesu. Salvani mill-ħakma tad-dnub, salvani mill-ħakma tad-demonju u salvani mill-infern. Ġesu f'qalbi, poġġi fuq it-tron ta' ħajti u imlijini bil-preżenza tiegħek. Illum minn qalbi niddikjara Ġesu inti li bental l-ħaj, inta sew mittalija fuq is-salib u permezz tal-mewt u l-qawmin tiegħek inti fdejtni u salvajtni u ħfirt li nubieti. Ġesu, illum jiena tiegħek. Illum jien parti mill-poplu tiegħek li inti salvajt għal glorja tiegħek. Halleluja. Kinti għeddi talba llum u jent qiegħed waħdek id-dar, tista' titqarbel. Għandek il-ħobs, aqbad il-frott tad-dilja jekk titanka imbit, birikom l-elementi, għandek flut, għandek kif birikom, billi tiddikjara l-kelma fuq l-elementi, fuq il-ħobs u fuq il-kalċi, u mbagħad ringrazzja l-mulej, ringrazzja xamer miegħek il-mulej. Jekk inti għedek qed talba l-ewwel darba inti għadek kif salvajt. Ġesu semek. L-Ispiritu Santu ġi fik u llum inti titsejjaħ iben bint Alla loli. Il-bija kompli segwi daw il-messaġġi fuq YouTube, Facebook, kull nhar ta' erba' u nhar ta' sibt u l-ħadd fil-għodu. Ibda din sena ġdida, Alla għatik ċans biex tibda sena oħra. M'hemmx żmien isbaħ minn hekk li tagħti ħajtek il-Kristu. Ħatibda paġna ġdida u tħalli l-passat warajk. Imma għandu pjan futur sabiħ għalik u qallek li hu ma jabbandonak qatt. Jekk inti llum għamil dik l-għażla, nibda aqra l-Bibja. Bekk Alla qed ikellmek kuljum. Kuljum aqra ftit il-Bibja, kuljum aqra l-Bibja. It-tieni irringrazzjah. Għejx ħajja ta' ringrazzjament. Faħru
aqra salmi, proverbi, aqra l-Vangeli. Faħru. U t-tielet, Ġesu jgħidilna fejn hemm tnejn jew tlieta minnkom miġbura f'ismi nkun hemm preżenti fostkom. Dik hija l-Knisja. Il-Knisja mhux il-binja, l-binja ovvjament għax imbagħad ma jibqgħux tlieta, x'hekk isiru mijiet jew eluf, hemm bżonn imbagħad binjiet. Allura llum nistiednek ukoll biex tingħaqad magħna kull nhar ta' erba' u nhar ta' sibt fis-7 ta' filgħaxija ġewwa River of Love, Tarxin Road ħalaxa u kull nhar taħat fl-10 ta' filgħodu. Pija, grazzi tal-li kont magħkom, magħna llum. U nitlob il-mulej jitfa' barka speċjali fuqek f'din is-sena ġdida. Jagħtik paċi, għena, ferħ u mimlija sena prosperita bil-preżenza tiegħu tmur miegħek kull fejn tmur. Il-mulej jipproteġik u l-mulej birkek. Min issa sakemm isejjaħlek biex inti tkun miegħu. Grazzi tal-li kont magħna llum, tista' titqarben waħdek fid-djar jew nkella mur iftaħ il-praise and worship f'aħħar mulej. Hallelujah. Grazzi, God bless you YouTube viewers, God bless you Facebook. Narawkom.